F'konferenza tal-aħbarijiet quddiem il-bini ġrid tal-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop, il-Mexxej Laburista Joseph Muscat qal li dan il-bini huwa xi daċara tal-għaqal fit-tmexxija u dan għaliex imbena mingħajr ma sar ebda dejn. Ir-residenti volontarjament taw daqqa tid biex dan il-bini seta' jseħħ. Inħabba l-ispejjeż kelli nidħol biex ngħin lis-sinktu biex biċċu l-lessu l-post, għax inkella kien jinvolvi ħafna flus u li ma kienx possibbli li jsir. Il-pensjonanti wkoll kienet laxqa tagħhom imorru jaraw il-bini tiela bil-mod il-mod u minkejja li ma jistgħux jagħtu daqqa tid fiżikament kienu jagħtu xi parir. Xa kbira fil-għodu qani ġaqgħad ta' sejjaħ dejhom hawnhekk u kont ħobb xi narhom u ġieli anke xi parir kuntintihom insomma. Pensjonant. Kun ħobb jaxira xina ma ħobbx noqgħod bidejja fil-bit kif jien bħalissa. U dak, kont ġieli dajtom daqqa tit, insomma, u issa da kif jgħiduwa. Minn ġumat law ma stax niċċaqla narax. Joseph Muscat għalli dan il-fatt juri kemm ir-residenti ħassawhom rib tal-Kunsill Lokali. Spjega kif il-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop irnexxielu jġib 2 miljuni u nofs fondi lejn il-lokalità, 13-il darba aktar milli kien allokat mill-Gvern lill-Kunsill. Jekk il-poplu jerġa' jafda l-Kunsill Lokali ta' Ħalkirkop f'idejn maġġoranza Laburista, diġà hemm allokati 870,000 euro fondi għal Pjazza Żerni. Apparti minn hekk jibqgħu ta' priorità t-toroq. Għandna toroq ma nistax ingergru minnhom. Ġifieri nistgħu narawhom reċentament. U bankini għandna bankini naqra mhux ħażin ukoll. U għandna l-Kunsill il-ġdid issa li għadna ma bdejniex ingawduh fuq erba' tim oħra ngawdu l-frott tiegħu. Is-sindku tal-lokalità Mario Salerno għalli permezz ta' 25 proġett li kienu mwieda fil-manifest elettorali, il-Kunsill Lokali ħassib l-iżvilupp kulturali, ambjentali, soċjali u finanzjarju. Għamlu korsijiet il-Kunsilli wkoll, korsijiet f'livell għoli li għamlu eżamijiet jiġu minn barra. Mario Salerno għalli minħabba li m'għandux joqgħod ħalkirkop ser jikkontesta l-elezzjoni tal-Kunsill f'lokalità oħra fejn se juża l-esperjenza tiegħu bħala sindku ta' Ħalkirkop. Naħseb l-isbaħ esperjenza kienet illi wara li inti tkun ilek karraba darba imtella mill-poplu, inti ta' kwista ċertu esperjenza u grazzi għal l-esperjenza konna kapaċi illi nibbildjaw tim aħna tim saħtu illi ħadem bisħieħ, ħadem biex iġib fondi ta' 10 miljoni u nofs, ma kiex ikun possibbli. Sa dan it-tant l-erba fil-għaxija l-Partit Laburista komplej preżenta l-lista ta' kandidati sa issa approvati għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. L-erba fil-għaxija ġew ippreżentati uffiċjalment il-kandidati għall-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli permezz ta' attività li għalija kien preżenti d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-partit Toni Abela. U f'attività oħra f'Raħal Ġdid li għalija kien preżenti d-deputat mexxejja l-affarijiet tal-Parlament Anġru Farrugia kienu preżentati il-kandidati ta' Raħal Ġdid.